F'ħames ix-Xirka u l-ġimgħa l-Kbira, il-poplu Malti Wawċi mhux biss waqaf jirrifletti fuq il-passjoni ta' Kristu, iżda ħaw koll okkażjoni biex juri l-ġenerożità kbira tiegħu. Fi ftit sigħat inġabru aktar minn 558,000 euro oħra l-Puttinu Cares fil-maratona li saret waqt il-programm Xarabank. Il-flus miġbura żdiedu mal-75,000 euro li nġabru mill-mixja li saret b'Rizq Puttinu fil-lejl ta' bejn ħames ix-Xirka u l-ġimgħa l-Kbira. B'hekk f'temp ta' jumejn inġabru 633,000 euro b'Rizq Puttinu Cares. Dwar dan One News ħar reazzjoni tal-kap eżekuttiv tal-organizzazzjoni Reni Zarafa. Dejjem ngħidu kemm il-poplu Malti Wawċi huwa ġenerus meta jara kawża ġusta. Fl-attivitajiet li saru b'Rizq Puttinu f'dawn il-jiem ħadu sehem ukoll persuni li mardu bil-kanċer u ġenituri raba ta' persuni li sfaw vittmi ta' din il-marda errieda. Taw is-sem tagħhom ukoll il-President Marie-Louise Colejro Preca, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Il-Kap Eżekuttiv ta' Puttinu Cares Reni Zarafa fisser l-importanza ta' attivitajiet ta' ġbir ta' fondi għal din l-organizzazzjoni li tirrekjedi ħafna flus biex taqdil il-poplu Malti Wawċi f'momenti diffiċli. Issa aħna meta xrajna dal-proġett kien jiswa 3.4 million waqajna dar u bnejna 12 appartment. Sa dis-sena kienet tfadlilna 1.4 million. Jiġifieri issa jekk Alla jrid suppost ħanħallsuhom madwar 10 snin daw. Jekk fil-maratona mmorru tajjeb, daw li daħħalna fil-mixja fil-għodu, li daħħalna 75,000, di tal-programm ta' filgħaxija ta' Xarabank u nagħmlu ħilitna biex forsi sara ħadd dis-sena inkunu ħallasnihom daw. Madwar 30 familja kull xahar jitilgħu satin fl-Ingilterra għal xi operazzjoni.